Minkejja li l-Partit Laburista ilu 6 snin fil-gvern u jinsab fit-tieni leġislatura tiegħu, is-segretarju parlamentari responsabbli mill-Housing Rodri Galdes ipprova jiġġustifika l-fatt li s'issadu lanqas imqart l-appartament wieħed tal-Housing Soċjali aħseb wara xi blokka ta' appartamenti billi qal li bini bħal dan ma jitlax millu malada. Fin-nuqqas ta' bini ta' aktar housing soċjali, is-segretarju parlamentari Galdes stieden lill-midja u lill-rappreżentanti ta' qatt ta' kunsilli lokali biex jgħid li l-gvern se jkun qed jiddedika flus biex jirranġa blokok li diġà jeżistu. Fil-verità l-gvern se jkun qed jiddedika 150,000 euro biex jitranġaw 30 blokka madwar Malta, jiġifieri medja ta' 5,000 euro biss għal kull blokka ta' appartamenti li jintużaw għal housing soċjali. Kienu stess li matul l-attività spiega li dawn il-flus se jintużaw biex titranġa l-faċċata jew xi parti oħra mill-blokok fosthom li ranġar ta' xi grampuni jew żeba. Jidher li din hi l-unika soluzzjoni li dan il-gvern sab għal din il-pjaga soċjali, tant li l-membru fil-kabinet responsabbli minn dan is-settur ipprova jiddefendi billi qal li bini bħal dan ma jitlax millu malada. X'tippretendi l-bini jitla millu malada, ġifri naħseb ix-xogħol qegħdin isir. Rodri Galdes ħassu skomdu jgħid lil Net News kemm huma l-persuni li s'issa għadhom fil-waiting list għal housing soċjali. Minn flok ma ta' risposta ċara u qal li diġà kien ta' tweġiba fil-Parlament. Iżda meta mistoqsi biex jagħti ċifra eżatta kellu jammetti li l-ammont u l-istess bħal ma kien fl-aħħar snin. Naħseb aħna diġà tajna l-istatistika fil-Parlament, il-waiting list baqgħet konstanti għal dal-aħħar 10 snin. Għandek xi dejja kemm il-waiting? 3,200 ruħ. Dik kienet il-waiting list li juritna taħt Gvern Nazzjonalista u għadha sal-lum f'dak l-istadju. L-istess attività kienet indirizzata wkoll mill-Ministru tal-Familja Michael Falzon li ringrazzja partikolarment lill-awtorità ta' djar li identifikat qatt ta' lokalitajiet li jaqgħu fid-distrett elettorali tiegħu. Minnaħa l-oħra u ħassu skomdu għal mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon dwar kemm il-blokka ta' appartamenti kienu jinbnew jew għalmenu jitranġaw li kieku l-gvern daħħa li 800 miljun euro li suppost tiswa l-art li tal il-Grupp Korintja f'San Ġiljan. Il-Ministru tal-Familja qal biss li wieħed ma jistax jagħmel paragun. 150,000 entu ħatejnu l-gvern ħajjin 30 blokka jew whatever. Bit 800 miljun kemm kont tgħinu? Jiena mir-rispett kollu naħseb li ma di wieħed ma jistax jagħmel paragun. Fit-tmiem il-ġimgħa diversi gazzetti rrappurtaw li dwar dan id-deal hemm nuqqas ċar taqbil fil-kabinett ta' Muscat.